Jason Azzopardi għadu parti mill-Partit Nazzjonalista għal dan il-kandidat li qed itella għal kariga ta' kap nazzjonalista f'intervista ma' ġurnalist tal-Malta Today. Fil-fatt meta l-ġurnalist qalu li Jason Azzopardi u l-NGO Repubblika ilhom ta' uġieħ ta' ras għal diversi kapijiet nazzjonalisti, Delija wieġeb li mhumiex uġieħ ta' ras għalih. Laqda Repubblika u l-avukat Jason Azzopardi. Dawn huma ġiex figureheads li donhom huma ta' uġieħ ta' ras għal-kap wara kap tal-Partit Nazzjonalista. Mhumiex għalija ta'. Dan minkejja li Azzopardi kien minn ta' quddiem li ħadem sabiex jittajjar Delija minn kap nazzjonalista lura fl-2020. Hekk kif kienu anke nġabru l-firem mill-hekk imsejħa Blue Heroes, jiġifieri l-establishment fih dan il-Partit Nazzjonalista. Kien Delija stess li tul is-snin u anke riċentament li jammetta li hemm din il-fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Ważit jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn kulħadd u ma jista' jagħlaq il-bib għal ħadd meta mistoqsi dwar Jason Azzopardi. Il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn lil kulħadd u m'għandu jagħlaq il-bieb lil ħadd. Delija metta wkoll li kien hemm qatt ta' diffikultajiet ma' numru ta' deputati fil-grupp parlamentari. Żied jgħid iżda li kien hemm bosta nies li avviċinaw sabiex joħroġ għal kariga ta' kap nazzjonalista, fosthom individwi li jiffurmaw parti mill-grupp li keċċewh. Meta mistoqsi dwar Alex Borch li huwa l-kandidat li ħor għal kap nazzjonalista u li lil Delija ħarġlu fin-nofs wara laqgħa li kellu ma' Rej Bezzina, Delija qal li huma jikser ebda ftehim. Minkejja dan żied jgħid li huwa jemmel li Alex Borch għadu mhux ippreparat biżżejjed sabiex jieħu dan il-pass. Fil-waqt li qal li dan qalulu għal ġid tiegħu uffuċċju. Fil-waqt li qal li għadhom ħbieb minkejja li Delija derjiet masħan anke flukandi ma' Borch huwa qal li l-ftehim bejn il-ħbieb għandu jiġi onorat. Delija qal ukoll kif huwa ħaseb li din is-sitwazzjoni kienet se tiġi wara l-elezzjoni ġenerali, preferenza riżenja ħabta u sabta ta' Bernard Grech.